Fil-Kroazja, il-Prim Ministru Roberta Bela fuq stedina tal-President tal-Kunsill Ewropew Charles Michel attenda għall-laqgħa ma' mexxejja oħrajn Ewropej bitħejja għall-aġenda strateġika ġdida tal-Unjoni Ewropea li se tkopri is-snin ta' bejn l-2024 u l-2029. Waqt din il-laqgħa il-Prim Ministru Malti semma uħud mill-prioritajiet għas-snin li ġejjin li huma ta' importanza għal pajjiżna u li għandhom jiġu ikkunsidrati fl-istrateġija ġdida fosthom is-suq uniku, l-aċċess għal-mediċini, il-konnettività u l-Mediterran. Irridu nibdew nemmen l-ewwel qabel kollox illi nirrikonoxxu realtajiet differenti ta' stati membri differenti. Jien tkellimt naturalment fil-kuntest ta' realtajiet ta' pajjiżna li nemmen huma fost l-aktar speċifiċi mis-27 stat membru għaliex minħabba l-pożizzjoni ġeografika tagħna minħabba l-fatt illi aħna maqtugħajn mill-mainland Ewropew minħabba l-fatt ukoll illi l-unika konnettività li għandna hija bl-ajru u bil-baħar. Mela hemmhekk hemm ċertu realtajiet illi l-liġijiet Ewropej jridu jieħdu konjizzjoni ta' dak il-fatt li aħna differentement minn stati membri oħrajn. Il-Prim Ministru tenna li fir-rigward tas-suq uniku għad hemm ċirkostanzi fejn ċerti pajjiżi bħal Malta li jibqgħu żvantaġġjati fosthom fejn jidħol l-aċċess għall-mediċini u l-konnettività. Dr. Bela saħaq li għalkemm pajjiżna qed ikompli iġib mediċini ta' kwalità bi prezz affordabbli, l-Unjoni Ewropea għandha tindirizza l-isfida tal-aċċess għall-mediċini biex tassew ikollna suq uniku għall-farmaceutika. Din l-istess realtà tkellim dwarha fil-kuntest tas-suq tal-mediċini, l-realtà tas-suq tal-mediċini f'pajjiżna li għandek ċertu mediċini li addirittura mhumiex disponibbli. Jew jekk huma disponibbli huma bi prezz li huwa ġieli 3 darbiet ogħla minn dak li ssibu fl-ibliet kapitali Ewropej oħrajn minħabba d-daqs tas-suq tagħna. Dwar reġjun tal-Mediterran, il-Prim Ministru saħaq li dan għandu ħafna potenzjal u għandu jingħata l-importanza li jistħoqlu. Għaldaqstant il-Prim Ministru issuġġerixxa li għandu jkun hemm Kummissarju Ewropew għall-Mediterran. Qabel din il-laqgħa, il-Prim Ministru Malti Roberta Bela kellu wkoll laqgħa bilaterali mal-Prim Ministru Kroat Andrej Plenković fejn komplew jibnu fuq id-diskussjoni tal-laqgħa bilaterali li kellhom f'Malta f'Settembru li għadda. Kienet laqgħa interessanti ferm fejn diskutejna wkoll ir-realtajiet ta' pajjiżna għandna relazzjoni diplomatika mill-aktar kordjali hemm interessi u valuri komuni wkoll. Dwar il-viżjoni strateġika għal 5 snin li ġejjin, Dr. Bela temm billi awgura li l-konklużjonijiet minn din il-laqgħa iwasslu biex titħejja direzzjoni strateġika li tkun imsejsa fuq ir-realtà li tkun ambizzjuża. Nemmen però li għandna 5 snin eċitanti qudiemna wkoll sfidi perswas li mhumiex se jkunu qegħdin jonqsu ma nemmen ukoll il-viżjoni korretta qed hemmhekk.